Il-Partit Nazzjonalista akkuża lill-Partit Laburista li biex jevita t-taxxa iddikjara valur baxx meta bih l-Australia Hall. Kien biss wara li f'istqarrija l-Partit Laburista spjega xi tgħid il-liġi tat-tassazzjoni li l-Partit Nazzjonalista induna kemm kien żbaljat. Tantu hekk li l-għada tal-istqarrija s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said ammetta li l-liġi tgħid dak li spjega il-Partit Laburista. Ma granted li l-Partit Laburista ma jħallax għax huwa partit politiku. Din id-dikjarazzjoni ta' Chris Said ġib fix-xejn l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li l-Partit Laburista ddikjara valur redikolu sabiex iħallas inqas taxxa minn dik dovuta. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista der skomdu wkoll meta mitlub iwieġeb għall-mistoqsija dwar il-prezz illi bih imbjat l-Australia Hall, li ma prezz kien iddikjarat f'konvenju li ġie ffirmat fl-1997. Ma kellux ġmir legali l-Partit Laburista li jsegwi l-konvenju li sar 20 sena ilu? Il-Partit Laburista dak li kellu ġmir legali jew le. Il-ħamis il-Partit Laburista spjega li l-konvenju ma setax ikun attwat qabel għaliex kien is-suġġett ta' kawża legali li kien fetaħ il-Partit Nazzjonalista, li ma kawża kienet ġiet irtirata mill-istess Partit Nazzjonalista snin wara. Wara nfetħet kawża mill-Gvern Nazzjonalista, kawża illi l-Partit Laburista ddeskriva bħala vendikattiva u bħala parti minn strateġija sabiex ifixklu lill-Partit Laburista fl-amministrazzjoni tal-proprjetà tiegħu. Intant, l-għada l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista qalet li l-każ tal-Australia Hall mhux xejn ħlief korruzzjoni u min jaċċetta l-korruzzjoni huwa korrott, Chris Said ma kienx f'pożizzjoni jissostanzja dawn l-allegazzjonijiet. L-Australia Hall kienet ingħatat lill-Partit Laburista bħala kumpens wara li l-gvern ta' dak iż-żmien kien ħall bini li kien iservi bħala kwartieri ġenerali tal-Partit Laburista sabiex jiżviluppa il-Malta Shipbuilding. Il-Partit Laburista spjega li f'dan il-każ kollox sar b'kuntratt pubbliku u skont il-liġi u l-allegazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista huma libellużi. Minkejja dan il-Partit Laburista żied li f'dan l-istadju qed iżomm lura milli jieħu passi legali għaliex ikun diffiċli li jitħallas tad-danni minħabba l-froġa finanzjarja li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista.